Gvern ġdid nazzjonalista se jassigura li jimxi bi prudenza u bi trasparenza fil-mod kif jintefqu l-fondi pubbliċi. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-ħabbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Mario De Marco u Carol Aquilina, konferenza li ffukat fuq in-nuqqas tal-maniġġjar tal-fondi pubbliċi min-naħa tal-Gvern. Gvern nazzjonalista ħajkun qed jassigura illi għal dak li ngħidu, għal dak li nirreferu għal użu ta' fondi pubbliċi ħanimxu bi prudenza, ħanimxu bi trasparenza, ħanimxu bil-prinċipju ta' sostenibilità. Mario De Marco qal jekk wieħed jifli r-rapport tal-Awditur Ġenerali li jevalwa l-fondi pubbliċi mal-ewwel jinduna li dan ir-rapport jindika li kien hemm numru ta' nuqqasijiet fl-użu ta' dawn il-fondi. Fost in-nuqqasijiet elenkati kien hemm nuqqas ta' kontrolli interni dwar l-użu ta' fondi pubbliċi, djufijiet fil-pagamenti tal-overtime u l-allowances kif ukoll diversi flejjes il-Gvern qatt ma ġabar. Mario De Marco qal li hemm ukoll diversi każijiet oħra ta' tberbie eżaġerat ta' fondi pubbliċi fosthom dwar l-uffiċċji l-ġodda tal-Malta Business Registry u l-Malta Films Commission. Dan apparti diversi direct orders li jingħataw fil-Ministeri, bl-aħħar każ ikun dak li ngħata s-sieħeb tal-Ministru Ġustin Karwana Daniel Bogdanovic. Huwa semma wkoll id-deal illi sar ma' Stewart bil-Ministru tas-Saħħa Chris Fern jitfattort kollu fuq Konrad Mizzi, daqs li kieku il-Kabinet ma kienx jaf x'kien għaddej. Huwa fakkar li r-reperkussjonijiet ta' dan id-deal skandaluż qed jispiċċa jbatihom il-poplu Malti u għawċi kollu. Min-naħa tiegħu id-deputat Carol Aquilina qal li l-fatti kif stabiliti mill-Awditur Ġenerali juru li l-Gvern Laburista mhux qed juża l-fondi pubbliċi b'mod għaqli, tant li ilu għal dawn l-aħħar 9 snin iberba il-fondi pubbliċi f'ħatriet mhux meħtieġa u nfiq mhux ġustifikat. Huwa qal li fost oħrajn l-Awditur Ġenerali sab li fl-Aġenzija Ambjent Malta kien hemm nuqqasijiet serji dwar kif qed jintużaw il-fondi pubbliċi, filwaqt li fil-Waster fl-Awditur Ġenerali sab li ma kinux qed jiġu segwiti ir-regoli dwar kif jingħataw il-kuntratti u li kien hemm saħansitra każijiet ta' ksur ta' liġi. Numru ta' nuqqasijiet oħra nstabu wkoll fil-Building and Construction Agency u fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej. Daw l-eżempji li semmejt jiena juru attitudni min-naħa tal-Gvern illi ma jinteressax li jimxi b'mod tajjeb, b'mod għaqli fejn jitlu il-fondi pubbliċi, ma jinteressax li jinżamm responsabbli li jkun kontabbli, ma jinteressax li l-affarijiet isiru kif suppost. Anzi, jidher li l-attitudni tal-Gvern illi jabbuża mill-fondi pubbliċi hija għalih għodda biex jibqa' fil-poter biex jakkwista il-voti fl-elezzjoni ġenerali. Carol Aquilina saħaq li l-Oppożizzjoni tixtieq li l-Kumitat dwar il-Kontijiet Pubbliċi ikollu l-opportunità jiddiskuti fid-dettall rapport illi sar dwar Vitals u Stewart bl-involviment sħiħ tal-Awditur Ġenerali biex min abbuża mill-pożizzjoni tiegħu u mill-fondi pubbliċi jinżamm responsabbli u kontabbli tal-emil tiegħu.